Sa tmiem ix-xahar iddieħel, il-Ministeru għall-Politika Soċjali se jkun implementa 90% tal-miżuri tal-budget għal din is-sena li tħabbar f'Ottubru li għadda. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Inwettqu flimkien. Il-Ministru Michael Falzon qal li dan it-twettiq tal-miżuri tal-budget juri kemm il-Gvern qiegħed iwettaq dak li wiegħed u jħalli impatt fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Li ikollok Ministeru li fl-ewwel 3 xhur 4 xhur ikun wettaq 90% tal-miżuri soċjali tal-budget bla dubju għal ikbar prova ta' kemm dan huwa gvern li mhux biss jemmen fil-ġustizzja soċjali imma fuq kollox iwettaq il-ġustizzja soċjali. L-impenn tagħna huwa li l-impenji kollha li għandna fih dan il-budget ikunu wettqin u hekk se nagħmlu. X'dan huwa pajjiż fejn verament aħna ninvestu flimkien u naħdmu flimkien. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Politika Soċjali, Mark Musu, spjega li ma' miżuri twettqu fix-xhur ta' Jannar u Frar li jgħoddu għal kważi 82% tal-miżuri tal-budget għal din is-sena. Fil-bidu din is-sena madwar 100,000 pensjonant gawdew minn żieda għal pensjonanti ta' 12.50 euro kull ġimgħa. B'mod gradwali, il-bonus għall-għoli tal-ħajja jibda jitħallas sħiħ lill-pensjonanti kollha li rtilgħu wara l-2008 li ammontaw għal madwar 56,000 pensjonant. Apparti minn hekk kien hemm żieda ta' 90 euro għal kull wirt fiċ-Children's Allowance li se tiżdied b'450 euro għal kull wirt sal-aħħar ta' din il-leġislatura. B'kollox minn din il-miżura qed igawdu madwar 44,000 familja b'65,000 tifel u tifla. Fl-istess xahar, persuni li jgħixu fuq l-assistenza soċjali li jgħoddu għal madwar 6,000 persuna irċivew iż-żieda sħiħa għall-għoli tal-ħajja. Dan apparti li kien hemm titjib fit-tapering tal-benefiċċji. Fi Frar kien hemm żieda fil-pensjoni tas-servizz. Barra minn dan ħaddiema li jkunu qed jirċievu pensjoni tar-romol għax ikunu romlu ta' età żgħira issa huma intitolati għal benefiċċji kontributorji tal-qatt, tal-mart jew korriment fuq ix-xogħol jekk jiġu bżonnhom u skont il-ħlas tal-bolla. Il-Gvern ta' wkoll żieda ta' 50 euro lil persuni li jkunu laħqu l-età tal-irtirar iżda la ma jkwalifikawx għal pensjoni minn dawn gawdew s'issa 38,000 anzjani. Miżura oħra li ddaħlet hija dik li l-Foster Care Allowance issa mhux se jaqaf immedjatament malli l-ġenituri adotta. Mark Musu qal ukoll li fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura diġà twettqu 39% tal-miżuri soċjali tal-manifest elettorali tal-Gvern Malta Flimkien. Sa Frar konna diġà implementajna 82% tal-miżuri tal-budget, sa April ħankunu implementajna 90% u sa Novembru nkunu implementajna il-miżuri soċjali kollha. Barra minn hekk, fl-ewwel sena ta' din il-leġislatura diġà implementajna wkoll 39% tal-miżuri li hemm fil-manifest elettorali u li huma ħanajtek f'dati fidejn dan il-Ministeru biex nimplementaw. Ġifieri hemmhekk dak jixed ix-xogħol kbir li qed isir u ta' dan nirringrazzja lil ħaddiema kollha tal-kontribut li qed jagħtu.